Tafal, dan l-isem ta' serje ta' 5 films ostra li jirrakkontaw stejjer li seħħew verament f'pajjiżna. Ispirat minn oġġetti u stejjer mill-proġett Qatt ma ninsam, Tafal iħares lura l-inġrajiet marittimi f'pajjiżna u jarhom mill-lenti ta' sfin kontemporanju. F'konferenza tal-aħbarijiet, iċ-ċermen ta' Valletta 2018 Jason Micallef qal li l-memorji u l-wirt kulturali m'għandhomx jintesew. Innota li Tafal inħoloq b'kollaborazzjoni bejn professjonisti minn diversi oqsma flimkien mal-Fondazzjoni Valletta 2018, Sfin Malta, il-Mużew Marittimu ta' Malta u direttur Cedric Vella. Tim saħħtu biex iwassal dawn l-istejjer lill-pubbliku. Ir-riżultat ta' dan huma 5 films osra li jistidnu lill-pubbliku jesplora l-abbissi tal-baħar, jitla bord dajsa lis salpa mad-dinja u jittawal wara l-purtiera ta' barbier iffrekwentat mill-familja reali. Id-direttur Cedric Vella qal li l-oġġetti u l-istejjer wara Tafal huma parti mill-istorja ta' Malta. Vella sostna li l-proġett kellu diversi sfidi fosthom it-temp u restrizzjonijiet li poġġew quddiem iż-żeffiena. Waħda mill-affarijiet li n-nies nħossu li importanti jirrealizzaw hija li kull storja għandha tema u mhux qiegħda hemm biex tispjega l-istorja kollha. Hija interpretazzjoni tal-żeffiena tal-istorja. Jiġifieri n-nies jaraw iż-żifna, jinteressaw ruhom u jfittxu iktar. Stejjer li flimkien mal-videos jinsabu fuq is-sit tafal.org fejn kull minnu interessat jista' jsib iktar dettalji flimkien ma' numru ta' intervisti. Ma ridniex xi ħaġa li teżisti biss issa, iżda ovvjament ħatkun hemm għall-snin li ġejjin u ħatkun aċċessibbli għal kulħadd minn kwalinkwa post. Qed nagħmlu arkivju b'differenza li fejn is-soltu arkivju jkun ġo mużew fejn forsi l-bogħod minn kulħadd, hekk ħajkun aċċessibbli minn kull imkien. Dan il-kunċett imur id fit mal-ħsieb ta' Valletta 2018, jiġifieri li l-kalendarju kulturali li qed jitwassal ma jasalx biss sal-2018 imma iħalli legat. Ikun ħasra jekk tieqafhem u qed nagħmlu ċert li altru milli tieqafhem u allura dak kollu li qegħdin nagħmlu proġetti kollha tagħna qed ikollhom ħsieb li jkunu sostenibbli li jkomplu għal ħafna snin wara l-2018.